Is-sena d-dieħla il-Mita ser tkun qed tiftaħ ċentru ġdid ta' innovazzjoni ġewwa Smart City. Dan huwa mistenni li jkabbar l-investimenti fil-ħiliet tal-ħaddiema f'pajjiżna u kif ukoll jikkontribwixxi għas-suċċess tal-proġett ta' Smart City. Barra minn hekk qiegħda ssir ħidma fuq it-tfassil ta' strateġija nazzjonali għal Malta Diġitali li sas-sena 2018 mistennija twassal sabiex it-teknoloġija tal-informatika issir pilastru ewlieni tal-ekonomija ta' pajjiżna. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona meta kienet jakkompanja lill-President ta' Malta George Abela waqt żjara li jagħmel fil-kumpless tal-Mita. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita ippreżenta donazzjoni ta' kważi 6,000 euro mill-impjegati għall-Istrina. Din is-somma nġabret grazzi għall-inizjattiva tal-ħaddiema li l-kol taw sija mill-paga tagħhom għal dan il-ġest nobli. Iżda din hija biss inizjattiva waħda mill-qalb ġeneruża tal-Mita li b'mod kontinwu tiġbor u tagħti l-flus lil bosta entitajiet u individwi vulnerabbli. Il-Mita ma tix tħares liha bħala entità li tħares biss li t-teknoloġija jew kellha l-infrastruttura moderna. Il-Mita wkoll tagħti attenzjoni fejn in-nies għandhom bżonn. Tagħtihom permezz billi tagħmel programmi ta' inizjattivi fejn tgħin biex tnaqqas id-digital divide, ġifieri hemm element ta' teknoloġija fiha, però wkoll ħloqna l-Corporate Social Responsibility Committee biex jieħu ħsieb jagħmel inizjattivi, jiġbor flus u jgħin bħal pereżempju tfal fid-djar tat-tfal, jgħinhom billi mhux sempliċement jtihom flus jew computers biss, imma pereżempju xtralhom stationery qabel l-iskola ħalli meta dawn imorru fil-bankijiet tal-iskola ma' sħabhom ikunu inklusivi, ikunu l-istess bħal oħrajn. President George Abela esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-Mita qed tagħti isem tajjeb lil Malta fl-industrija tal-informatika filwaqt li wera l-apprezzament tiegħu lil ħaddiema għar-responsabilità soċjali li juru permezz ta' inizjattivi bħal dawn.